Il-Ministru tal-Ambjent Jose Herrera mara xejn ħażin li 4 ġimgħat qabel l-elezzjoni meta l-Parlament kien xolt u l-Gvern kien qed biss jaqdi l-funzjoni ta' caretaker government, il-Ministeru tal-Ambjent ħad deċiżjonijiet biex jiżdiedu l-ħaddiema fil-waste serve. Dan ħareġ nhar it-tlieta filgħaxija waqt ix-xhieda tal-istess Ministru matul il-laqgħa tal-Kumitat Parlamentari għal Kontijiet Pubbliċi li matula kienet qed tiġi diskussa talba tal-membri tal-Oppożizzjoni għall-investigazzjoni dwar is-sitwazzjoni tal-ingaġġ ta' ħaddiema fil-waste serve u t-talba tal-membri tal-Gvern li l-perjodu taħt investigazzjoni jibda minn Jannar 2016. Iċ-Chairman tal-Kumitat Beppe Fenekadam ifakkar li bejn l-ewwel ta' Mejju minn meta seħħet l-elezzjoni u 3 ta' Ġunju kienu impjegati 134 ħaddiem ġdid fil-waste serve. Il-Ministru Jose Herrera qal li l-liġi tippermetti li l-waste serve tagħti kuntratti ta' servizz u għalhekk huwa ħass li seta' jsir dan l-ingaġġ minkejja li l-elezzjoni kienet biss 4 ġimgħat il-bogħod u ġustifika dan il-pass billi sostna li l-ħaddiema ntużaw għal skop tajjeb fosthom għat-tindif tal-bajjiet u l-widien bid-deputat Jason Azzopardi jisħaq li ħadd mu jiddibatti l-użu tajjeb tal-ħaddiema imma żmien sensittiv meta l-liġi tgħid mod ċar li dak iż-żmien m'għandux issir l-ingaġġ ta' ħaddiema. Il-Kumitat kien aġġornat nhar it-tlieta 29 ta' Mejju fl-4 ta' wara nofsinhar.